Il-kap nazzjonalista Bernard Grech mhux jafda lill-grupp parlamentari tiegħu stess. Ir-rappurtat dan il-Gazzetta Kulħadd il-ħadd filgħodu hekk kif spjegat lil manuvra ta' nhar it-tnejn li għadda fejn tresqet mozzjoni kontra l-Ispeaker tal-Kamra tad-Deputati, Bernard Grech għamel mezz li jkunu tassew ftit dawk madwaru li jkunu jafu bl-informazzjoni minn qabel. Dan fid-dawl tal-leaks li qed ikun hemm fih dan il-grupp parlamentari nazzjonalista stess. Hekk kif Grech beża li din il-mossa tiegħu tinkixef fil-medja qabel fil-fatt jagħmelha fl-ogħla istituzzjoni. Fil-fatt il-kulħadd żvelat li kienu biss ftit mill-grupp parlamentari nazzjonalista dawk magħrufin bħala l-Blue Heroes li kienu jafu eżatt b'dak li kien se jagħmel Grech, b'deputati oħrajn jiġu informati biss li kellhom ikunu fil-Parlament fl-4 ta' filgħaxija u xejn aktar. Il-kulħadd tgħid ukoll li kien hemm min mill-grupp parlamentari urtat ukoll għal fatt li tekniċi ħadu ħsieb il-paġna ta' Bernard Grech ukoll kienu jafu b'din il-mozzjoni minkejja li huma kienu fil-għama. Dan hekk kif min kienet jieħu ħsieb ix-xandira fuq Facebook tal-kap tal-Oppożizzjoni beda ftit kmieni meta kienu għaddejjin il-mistoqsijiet parlamentari bejn l-4 u l-4 u nofs. U tella x-xandira bit-titlu qed inressaq mozzjoni skont l-Ordni Permanenti 13 biex il-Kamra tiddiskuti l-aġir tal-Ispeaker Angelo Farrugia. Fost il-kummenti negattivi fih dan il-grupp parlamentari nazzjonalista fil-konfront tal-kap kien hemm min qal li ma tantx kellu għal xi iżomm segreti għax kien ovvju x'se jiġri anke minn dak li d-deputat Carola Aquilina kiteb fil-gazzetti u kien hemm min qal li din kienet sintomatika ta' kif imexxu l-grupp tal-Blue Heroes. Sors fih dan id-dar ċentrali saħansitra ġie kwotat mill-Gazzetta Kulħadd jgħid la darba kellu l-barka tagħhom seta' jibqa' għaddej mingħajr inkwiet. Dan l-inkwiet intern fih dan il-grupp parlamentari nazzjonalista imur jitfit ma' dak li kien hemm ftit tal-jiem ilu dwar il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq il-liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis.